Din hija d-diska Can You Hear Me, nominata għall-aqwa diska techno fl-International Dance Music Awards f'Miami. Diska li ġġor isem pajjiżna għaliex ir-record label tagħha hija Maltija, jisimha Alleanza. Joseph Jake Mejlaq, magħruf aħjar bħala JJ, spjega kif din in-nomina ġiet wara li d-diska kisbet suċċess enormi. Fil-sena 2015 kienet l-iktar diska l-imbijat fid-dinja bħala techno track u kienet ukoll iktar diska li damet #1 fiċ-charts. Ġifieri, ovvjament ħadd ma tistennihom dawn l-affarijiet, ġifieri kien ta' sodisfazzjon kbira lina li label minn ġewwa Malta żgħira daqshekk għax kull minna 4 snin laħqet ukoll f'dan il-livell internazzjonali. Kien l-artista Amerikan DJ Boris li produċa d-diska Can You Hear Me. Huwa bagħta lir-record label Maltija li qabdet lill-artist Taljan Enrico San Giuliano biex jagħmel remix tagħha. Kien hawn l-inqala top. Wara li lestija u smajnija għedna kemmi tajba, għednilu biex jabatinna l-master files tagħha u il-master file tilfu dan. Ġifieri d-diska ntilfet u qata' qalbu u għetlu ma nistgħux id-diska ġewwa għax hija tajba ħafna u hemm bżonn li tiġi fuq il-label. Mena u jom hemm dak kontattja il-kumpanija ta' fuq il-programm li jaħdem fuqu, għallulu x'ħajamelu hekk u mena u jom hemm reġa' ritorna d-diska li kien ħaseb li tilef. Minn hemm l-għażla li d-diska tkun nominata għall-International Dance Music Awards kienet naturali. JJ li l-stage name tiegħu huwa Jewel Kid qal li l-popolarità tat-tekno qiegħda tiżdied. Infatti qed ikun ibbukjat bħala DJ f'pajjiżi bħall-Afrika u ċ-Ċina. Ir-record label Alleanza tinsab fl-10 post fuq Beatport, is-sors ewlieni minn fejn jinxtraw id-diski. Issa qed taħdem fuq proġett li jismu Alleanza Connect u qed timmira li tkompli tespandi. Aħna iktar internazzjonalment, ġifieri, għax lek tikber fija di kif kulħadd jaf bil-fors trid tmur barra pajjiżek. Iżda dejjem nibqgħu ħambel għal pajjiż tagħna aħna u fejn nistgħu dejjem insemmu l-Malta u dejjem nagħmlu dak il-parti jew tnejn fis-sena biex nirringrazzjaw dak il-Maltin li jappoġġjawna taqstant.